Waqt żjara tal-Prim Ministru Robert Abela fl-uffiċini tal-Grupp Alberta fl-Imrieħel, it-tmexxija tal-kumpanija remarkat li tinsab gburija li f'dan iż-żmien ta' sfida l-ebda ħaddiem ma tilef xogħlu. Il-Grupp Alberta joffri konsultazzjoni u taħriġ speċjalizzat fit-tifi tan-nar u emerġenza fost oħrajn u l-kumpanija tħaddem il fuq minn 300 ħaddiem. Iċ-Chairman tal-Grupp Alberta, George Barbaro Sant, apprezza l-għajnuna li tal-Gvern tul il-pandemija. Minħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela ringrazzja l-ħaddiem u l-tmexxija kollha tal-Grupp Alberta ta' reżiljenza l urow tul din is-sena ta' sfida u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jkun ta' spalla l-familju u n-negozji kollha f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal il-Gvern se jkompli jgħin fost oħrajn bil-miżuri li tħabbru għal budget imressa għas-sena d-dieħla. Id-diretturi tal-Grupp Alberta tribwew is-suċċess u r-riżultati miksuba mill-grupp għall-istrateġija kummerċjali u ekonomika kif ukoll għall-viżjoni ċara li kontribwixxiet għal ġid ekonomiku ta' pajjiżna. Iċ-Chairman tal-Grupp, George Barbaro Sant, temm jgħid li l-pjanijiet korrenti huma importanti sabiex il-kumpanija tibqa' sostenibbli filwaqt li bi ppjanar ħolistiku bi strateġija konkreta u b'investiment fir-riżors uman, l-andament tal-kumpanija jista' jibqa' b'saħħtu responsabbli u reżiljenti.